L-għada tal-attak fuq il-Korintja ta' Tripli 13 Malti ġew lura mill-Libja permezz ta' titjira speċjali. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fi stqarrija ministerjali fil-Parlament. Żied li 11 persuna l-oħra li jaħdmu mal-Korintja u Palm City baqgħu fil-Libja. Il-Prim Ministru għamilha ċara li dawn qegħdin hemm kontra l-parir tal-Gvern Malti li qed iħeġġeġ biex ħadd ma jivvjaġġa lejn il-Libja. Meta kienet jagħti tarif dwar l-attakk, il-Prim Ministru qal li jidher li dan seħħi rispettivament minn min huma s-sidien tal-lukanda. Spjega kif hemm numru ta' versjonijiet dwar il-mottiv wara l-attakk, iżda hemm tlieta partikolari li qed jiġu identifikati bħala li waslu għall-attakk. L-ewwel waħda hija li dan kien attakk li sar minn organizzazzjoni brabta mal-organizzazzjoni terroristika tal-Istat Iżlamiku u seta' seħħ ukoll biex jiġu sfrattati taħdidiet ta' paċi li qed isiru bħalissa bejn il-fazzjonijiet Libjani f'Ġinevra. It-tieni verżjoni għal Joseph Muscat li dan kien attakk immirat biex jinqatel il-Prim Ministru tal-Gvern ta' Tripli li mhux rikonoxxut mill-komunità internazzjonali. It-tielet verżjoni hija li dan kien attakk minn organizzazzjoni brabta ma' Al-Qaeda u kien immirat lejn kumpanija barranija partikolari involuta fil-qasam tas-sigurtà li kellha uffiċċju fil-lukanda. Il-Prim Ministru qal ukoll li hemm rapport persistenti li l-persuni responsabbli ma kinux Libjani. Fil-Parlament, il-Prim Ministru tenna li jekk il-poplu Libjan jitlob il-komunità internazzjonali għandha tkun lesta li tibgħat missjoni li tgħin biex tistabbilixxi s-sigurtà fil-pajjiż. Il-Prim Ministru spjega li dan is-suġġett qajmu f'laqgħa mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker it-tlieta u qal li l-Unjoni Ewropea ma tistax tkun passiva. Fl-istess ħin tkellem ukoll dwar ir-rwol ta' Malta fejn tenna ħsieb li pajjiżna għandu jkun post ta' dialogu u pont ta' paċi fejn politika ta' newtralità ngħinu biex il-pajjiżi ġirien isibu f'Malta ħabiba onesta fejn jirrenja l-interess ta' għaqda, stabbiltà u paċi.